Inkonsistenti u ma tafx fejn qiegħed miegħu. Ibiddel femtu mill-lejl għal nar u jrid jara fuq minn se jkun qed ifarfar l-aġir tiegħu. Hekk qed ikun deskritt internament fil-Labour il-Prim Ministru Robert Abela kif lura minn jumejn fuq il-baħar kellu illuminazzjoni wara 7 xhur u nofs jopponi b'saħħa l-inkjesta pubblika spiċċa kellu xorta jiftaħ dik li fi kliemu kienet isejħilha inkjesta amministrattiva. L-ironija hi li wara 7 xhur juri zero empatija lejn titolbu bidmuħ f'għajnejha biex jiftaħ inkjesta pubblika b'rabta mal-mewt ta' Bina sabiex l-ebda ma tgħaddi mill-istess dulur qed jipprova jimplika li l-Partit Nazzjonalista mhux jingħaqad mal-kawża Laburista. Dan wara li sal-ġimgħa l-oħra għal prabja kbira ta' poplu u vvota kontra il-mozzjoni nazzjonalista sabiex jiftaħ inkjesta pubblika. Kienet ngħid fil-għaxija fost pressjoni kbira interna u b'velja ta' eluf ta' nies qed titħejja taħt l-uffiċċju tiegħu f'Kastilja fejn Abela kellu jċedi għal P-turns u attakki fuq il-ġudikatura. Assassinju tal-karattru sistematiku fuq il-Maġistrat Marsen Farrugia kif waqt li fejn jaqbillu Robert Abela jipoppa sidru jħamba biex l-istituzzjonijiet jitħallew jaħdmu, issa ma jiddejjaq xejn jattakka lil din il-Maġistrat. Dan fost allegazzjonijiet li l-Prim Ministru nnifsu gideb fuq il-Maġistrat meta ndirizza lil poplu meta qal li ġie infurmat li din talbet għall-estensjoni fatt illi qatt ma seta' jkun realtà għaliex m'għandix għalfejn titlob estensjoni. Apparti il-fatt illi wieħed awtomatikament jistaqsi jekk kienx l-Avukat Ġenerali Victoria Buttigieg illi infurmatu kontra kull etika. Il-ħamis fil-għaxija qabel il-laqgħa urġenti tal-Eżekuttiv tal-Labour Net News staqsa lil Abela għal darbtejn kif ġie infurmat iżda fl-ebda mument ma ċaħat illi kienet Buttigieg illi infurmatu fil-waqt illi issa ikkoreġa il-gidba kif ammetta illi ma talbitx estensjoni iżda rrapportat. Ġejt infurmat illi l-Maġistrat illi qiegħda tmexxi l-inkjesta maġisterjali fil-każ ta' Jean Paul Sofija avżat ta' rapport illi se titlob għal darb'oħra estensjoni oħra. U inti kif avviċinatek l-Avukat Ġenerali għajklek li jekk taħdem it-termini li joħorġu mill-liġi tinduna kif il-Maġistrat bil-fors illi għamlet rapport li se tieħu aktar żmien aqbad. 3 ta' Diċembru żied 60 ġurnata miegħu u mbagħad tara kif it-termini li joħorġu mill-liġi jfisser il-Maġistrat mhux darba tawlet iż-żmien tagħha 6 darbiet. Ma ġifieri inti għamilt għamel komputazzjoni legali 30 ġurnata għal 6 darbiet. Il-Maġistrat talbet mhux estensjoni waħda, 6. Mhux talbet ħadithom għax il-liġi tgħidlek illi l-Maġistrat tirrapporta d-dewmien. Intalbet estensjoni addizzjonali. Abela is-sokta bl-attak fuq il-Maġistrat Farrugia ista fl-ebda mument ma ċaħat li l-Avukat Ġenerali tarfitlu b'dak li kienet isseħ b'allegazzjonijiet li din kienet manuvra sħiħa biex isalva ġildu għaskapitu tal-istess Maġistrat. Inkjesta maġisterjali li suppost qed tagħti komfort li qed issir ġustizzja dak il-komfort mhux qed tagħtih. Allura l-Maġistrat inkwirenti kellha twettaq il-funzjoni tagħha jekk ma lqitx fi żmien 60 jum, imma mhux 60 jum, 60 jum plus 30 days, plus 30 days, plus 30 days, another 30 days, another 30 days, another 30 days u jerġa' ikollok talba jew rapport ieħor biex tieħu 30 ġurnata addizzjonali ma' 6 estensjonijiet ta' qabel għalija jiddispjaċini mhux aċċettabbli. Ġifieri qed tiċħad li għamlek kuntatt miegħek l-Avukat Ġenerali? Intant, fil-waqt li Abela qed jipprova jagħti x'jifhem illi huwa favur inkjesta pubblika minkejja illi sa tnejn intenna li jemmen il-mhux l-aħjar soluzzjoni, il-Midja Laburista komplet bl-aġenda tagħha biex b'mod sottili tagħtix tifhem li l-inkjesta pubblika hija ħażina. Dan hekk kif bi prominenza irrapportat kif l-akkużati brabta mal-mewt ta' Mriem Paċ iridu jistennew l-eżitu tal-istess inkjesta pubblika tas li kieku iridu jagħtu x'jifhmu li issa dan kollu se jżid id-dowmin. Prontament kienet Jean Paul Sofija illi wieġbet u ġustament saħqet illi kieku mal-mewt ta' Mriem Paċ infetħet inkjesta pubblika kieku Bina Jean Paul forsi għadu ħaj.